Naddu għal tieni qari mħud mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 11 u se nibdew naqraw minn vers 35 sa 40. L-awtur hawnhekk se jġib fit-tmiema l-lista twila ta' xhieda illi semma bħala inkoraġġiment għalina biex aħna nixbħuhom fil-fidi tagħhom. Aħna qegħdin nkomplu din il-katina ta' xhieda fidili għal Alla il-ħalli u l-Salvatur tagħna. Kompli għajd nisa rċevew lura bir-resurrezzjoni l-mejtin tagħhom, imma oħrajn kienu torturati billi ma ċċettawx il-ħelsien sabiex jiksbu għawmien aħjar. U oħrajn għaddew minn esperjenza ta' tajjir u swat u aktar soffrew ktajjen u priġunerija. Kienu mħaġrin, isserrati biċtejn, nqatlu bis-sejf, iduru fil-ġlud tan-naċ u fil-ġlud tal-mos, indiġenti, oppressati, immaltrattati. Nies li d-dinja ma kienitx denja tagħhom. Jiġġerrew fid-deżert u fil-muntanji u ferien u l-ħofor tal-art. U dawn kollha rrekkmandati għal fidi tagħhom ma kkwistawx il-weda. Għax Alla kien ipprovda xi ħaġa aħjar għalina sabiex mingħajrna ma jkunux ipperfezzjonati. Amen. Xi ħadd ġdid li jibda jaqra l-Bibja joħroġ sorpriż il għaliex apparti li ġejja minn żmien ieħor u minn artijiet oħra, isek tidħol f'realtà oħra, realtà differenti minn tagħna. Tibda taqra dwar nies li jqumu mill-mewt, dwar mannara illi tiflowtja fl-ilma, dwar nies torox illi jitfejqu l-omja li jiġu jaraw, l-xemx tieqaf nofs il-mixja tagħha matul il-jum, il-baħar jinferaq, u tajt din mhix id-dinja tagħna. Jew dawn huma leġġendi, il-Bibja fil-waqt li aħna nemmnu li hija ktieb rilevanti u jgħod għalina llum il-ġurnata, tidher kultant imbeda minnha. Fis-sens li anke l-awtur tal-Ittra lill-Lut jagħtina din il-sensiela sħiħa ta' nies li kkonkwistaw saltniet u qelbu lill-għadu tagħhom u għamlu bravuri bil-fidi tagħhom. U frattant nafu li l-ġrajja missjonarja tal-lum matul 2000 sena nafu kemm missjonarji batew u nqatlu martri u dal-affarijiet bħalli kieku dawk l-affarijiet saru xi ħaġa tal-passat. Fatti l-awtur ikompli l-lista tiegħu, lista ta' trionfi ovvji billi jgħid nisa rċivew lura bil-qawmien lill-mejtin tagħhom. Ovvjament qed jirreferi għal każ tal-armla ta' Zarefat meta Elija li kien qed joqgħod magħha fi żmien il-aks kellha tifel u miet u Elija raġa' qajmu mill-mewt. U wkoll Eliżew meta mar joqgħod mal-mara Sunammita wkoll kellha tifel li meta kien żagħżugħ ukoll kien ħaxem xata u miet u Eliżew imtet fuqu 7 darbit u qajmu mill-mewt. Hawnhekk il-lista tkompli, però issa fid-daqgħu l-ħin l-awtur qisu jaqleb il-folja. Il għaliex il-bqija tan-nies li jsemmu l-hawnhekk mhumiex famużi. Bħalma kien Mose u Abraham u Isaac u Ġakob u Giuseppi. Mhumiex famużi u mhux tal-li mhumiex famużi, tal-li flok ma qelbu lill-għadu bħalma għamel Gideon u Sansun u l-bqija, flok ma qelbu sfaw meluba. U allura l-awtur xorta waħda jinkludihom fil-lista tiegħu. Bħalli kieku l-lista tiegħu jalaqa b'dan il-gran finali. Aħna nippretendu li tibda minn nies mhux magħrufa u tħalli l-aħjar dak li huma illustri għall-aħħar. L-awtur jagħmel il-kontra. Għaliex donnu jaf illi minn żmienu il-qudiem
dawn huma t-tip ta' nies illi ħajkunu l-eroj tal-fidi. Nies bħalu bħalek illi ma nħallux isimna miktub f'xi kronika ta' pajjiżna frattant għal Alla nkunu qegħdin magħrufa bħala eroj tal-fidi. Il-fidi dejjem f'kull każ, f'kull ħin tintwera b'fortitudni. Jekk niftakru pereżempju il-nies li dawru ċirkondaw il-belt ta' Ġeriko, tajjeb għal 7 darbi baqgħu jobdu il-kmand tal-Alla. Avolja forsi ma kinux qed jifhmu x'qed jagħmlu. Tajjeb, dik il-fortitudni narawha. B'għajnej il-fidi għajnejha huma affissati huma kkonċentrati fuq Alla l-omnipotenti. Ma nsaqsux ix possibbli din, għal Alla kollox hu possibbli. U din hija l-mogħdija tal-fidi. Frattant il-fidi mhux dejjem hija offensiva, mhux dejjem teleb b'mod illi huwa ovvju, li huwa evidenti. Illi pereżempju għandek il-poplu Ludi li jgħaddim il-Baħar l-Aħmar, tajjeb imbagħad l-armata Eġizzjana l-aqwa armata tad-dinja dakinhar, tajjeb issegwihom fil-baħar u jisfaw il-kol kemm huma marqa fil-Baħar l-Aħmar. Allok għandna vittorja li anke l-poplu Ludi mexxi minn Mirjam oħt Mose jibdew jiċċelebraw u jkantaw il-rebħa. Il-fidi hemmhekk hija offensiva, frattant il-fidi taf tkun ukoll difensiva. Kapaċi aħna bħala nies ta' Alla inlaqtu fuq wiċċna. Illi nisfaw ikkalpestati, majra u sansitra maqtula. Il-fidi sikwit ikollha taffaċċja ostilità. Għaliex għax din ngħixu f'dinja li hija ostili li hija l-kontra għall-rieda tal-Alla. L-Apostolu Ġwanni fl-Apokalissi infatti ipenġi il-Knisja lilna l-koll bħala mara li minħabba l-persekuzzjoni kellha tittieħed fid-deżert. Id-dragun tant kien mgħaddab leha illi xeħet minn fommu arar ta' ilma biex jipprova jeqrida. Frattant Alla proteġija però fid-deżert. Naqraw ukoll kif Ġwanni jgħid illi n-nies il ma jkollhomx il-marka tal-bima ma jkunux kapaċi jixtru u jinnegozjaw. U din hija matul is-sekli naraw kif iva il-Kristjani ibatu għax ma joqogħdux għall-istandard tad-dinja. Tabib Kristjan fil-Kanada pereżempju illi ma jkunx lest illi jifferma illi irid jagħmel l-abort on demand ma jistax ikun tabib. U qegħdin ngħidu f'pajjiż ċivilizzat, f'pajjiż ma nix qed insemmu xi pajjiż tat-tielet dinja. Dan il-każijiet huma hemmhekk. U allura mhuwiex għaġeb illi matul il-sekli ħafna Kristjani mietu bla ma kienu vindikati. Mietu bħalli kieku traġikament, bħalli kieku ħela ta' ħajja. Bħalli kieku Alla nesihom. Ma ndaħalx ma intervenix fil-kriżi tagħhom. Però nistgħu nibdew li din il-linja ilha li bdiet minn żmien Abel. L-ewwel martri tal-poplu tal-Luċfera. Illi minħabba l-fatt li joffra u ta' qima lil Alla kif iddomanda Alla safa maqtul minn ħuh. U allura hemmhekk naraw li issa Abel tilef ħajtu intortament. Din il-linja tajjeb il-Bibja l-istess Bibja illi taqra u tara dal-mirakli kbar fejn Alla jintervini b'mod dirett tajjeb. Din l-istess Bibja tippreżentana l-poplu tal-Alla illi bati illi ikollu jħallas prezz minħabba il-fedeltà tiegħu lejn Alla. Huma nies li apparentament isofru telfa. U rrid nisħaq fuq il-kelma apparentament mid-dera joħorġu delliefa. Tajjeb?
Il-fidili sikwit ma jidrux trionfanti f'din id-dinja. Jiġini f'moħħi pereżempju il-każ tal-Ugonotti, il-Huguenots fi Franza fi żmien ir-Riforma u wara, tajjeb illi kienu persegwitati u maqtula mill-gvern, mill-Ġiżwiti, b'mod kiefer u kattiv. Il-jum San Bartilmew, pereżempju, baqa' msemmi meta dal-kumplott kontra dawn il-Kristjani bħalna evanġeliċi fi Franza mlaqmin Ugonotti, tajjeb, sofrew telfa tremenda, mietu eluf minnhom. U frattant id-dinja baqgħet sejra bħalli kieku xejn. Ġifieri il-fatt illi il-fidili, nies li mexjin jogħġbu lill-Alla, mexjin skont kelmtu, tajjeb ħafna drabi ikollhom jgħaddu minn diżastri, minn traċedji, u frattant għan nies jibqgħu jemmnu. U hemm għall-eroiżmu. Hemm għall-bravura ta' n-nies li minkejja kollox avolja jkollu iħallsu prezz qares xorta waħda jibqgħu jemmnu. Għaliex kif jgħidilna fl-ittra lil-Lut, kapitlu 11, tajjeb, nfakkarkom illi kif jibda biex jispjegana x'inhi l-fidi. Qabel ma jagħtina eżempji ta' nies ta' fidi, Abel, Henok, Abram u l-bqija, tajjeb jgħidilna li l-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li ntamaw fihom. Il-prova tal-ħwejjeġ li ma jidrux. Il-fidi hija li inti għandek prova, għandek evidenza ta' ħwejjeġ li ma jidrux. Preminentament Alla nnifsu. Alla Trinità li ma jidirx. Alla spiritu ma jidirx inviżibbli. U frattant aħna nemmnu fih. Il-fiduċja tagħna hija fih. Il-ħalliq tas-sema u l-ard. Ma konniex hemm meta Alla ħalaq is-sema u l-ard. Imma la darba Alla qal fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-ard aħna nemmnu fih illi huwa dak li jagħmel ismawit l-art u kull ma fihom. U allura il-fidi nifakkarkom hija li aħna fiduċjużi nemmnu fi ħwejjeġ li ma jidrux bħala reali. Ma nemmnux f'Alla għax jifrixilna t-tapit l-aħmar u jagħmlilna ħajtna komda u jiskansalna kull diżappunt u jiffrankalna kull mart. Kieku hekk mhijiex fidi. Kieku hekk hija biċċa negozju. L-Alla naqdih għax qed jagħmel li ħajti faċli. Tajjeb, infatti dik kienet l-akkuża ta' Satana, ix-xellej tagħna, meta lill-Alla qallu mhux ta' b'xejn jaqdik ġob, inti tajtu kollox, tajtu kull ġid, tajtu familja, tajtu baqar, imrieħel, iġmla, minn kollox tajtu. Ħudhomlu u tara kif jistek fiċ-ċek. Frattant nafu li ġob meta kien sinjur qiegħda lill-Alla, meta mhux biss kien fqir, ma kien fqir, marradi u b'daru mal-ħajt u f'fuġieħ estrem, baqa' jafda dik hija l-fidi. Dik hija l-fidi. L-istess ġob jgħid avolja Alla joqtolni, nibqa' nafda fih. U hawnhekk allura din hija l-esperjenza tagħna. Illum maħniex naraw vera illi Alla jiftilna l-Baħar l-Aħmar. Illi fenna fjina jipproteġina minn persekuzzjoni. Nafu kemm il-modija tal-Knisja fidila in Kristu hija modija tad-demm. Modija tad-demm. Pawlu jgħid fir-Rumani 8 aħna minħabba fik maqtulin il-jum kollu. Aħna maħudin bħal daċ għal biċċerija. U naraw kif l-awtur ta' dik is-sentenza miet martri. Ħarġuh barra minn Ruma u qatawlu rasu. Immaġina, l-apostlu onorat ta' Ġesu Kristu li ddieħ fedalment jispiċċa martri bħal bqija tal-apostli kollha. Min mislub rasu l-isfel, min imħaġġar, min maħruq, min koll ħlief Ġwanni li Alla oġbu li ħallih ħaj sa xjuħitu. Però din hija issa il-modija illi hemm qudiemna.
Alla jrid, Alla għandu l-eroj tiegħu, però l-eroj tiegħu illum il-ġurnata huma inkonjiti. 99.9% huma ħadd ma jaf bihom. Nafu Bluteru, nafu Calvino, nafu Whitfield u Wesley u Spurgeon u nistgħu nsemmu xi ftit oħra, però ftit li huma magħrufa. Il-bqija, il-miljuni kbar ta' nies li għalan huma nies komuni bħalna illi insofru l-okkorrenzi tal-ħajja bħal nies l-oħra, illi nitlu biex nagħmlu operazzjonijiet l-isptar bħal nies l-oħra, illi aħna vistużi bħal nies l-oħra, vera? U frattant il-fiduċja tagħna hija falla l-imbierek. Alla għandu n-nies tiegħu anonimi u jaf bihom. Il-pedament tal-mulej jgħidilna Pawlu jibqa' sod billi għandu fuqu din l-iskrizzjoni. Il-mulej jaf il-dawk li huma tiegħu. Il-mulej jafhom fis-sens li jħobbhom u jżommu malih innifsu. U min isem il-mulej għandu jitbiet mill-ħażen. Fuq hekk hija mibnija l-Knisja, fuq l-imħabba tal-Alla illi Alla jippermetti skont il-erf u l-ħsieb inskrutabbli tiegħu illi anke ngħaddu minn disfatti, minn telfiet, minn disastri, traċedji fil-ħajja. L-Apostlu Pawlu infatti kwota Salm 44 fejn jgħid min jifridna bil-imħabba ta' Kristu. Min? U dik hija l-fiduċja tagħna. Li l-imħabba tal-Alla hija infallibbli, hija mill-eternità, hija mwasla lilna bi Kristu Ġesu u hija magħmula reali għalina mill-Ispiritu Santu li jammar fi qlubna. U allura min jifridna mill-imħabba ta' Kristu, niket jew dwejjaq jew persekuzzjoni, jew ġuħ, jew era, jew periklu, jew sejf. U Pawlu qed jgħid dawn huma l-affarijiet li qegħdin inġarbu aħna. Il-Knisja mill-jiem bikrija tagħha. L-Apostli kienu msawtin, mxutin il-ħabs, ikkalpestati, minn kollox. U Pawlu qal dawn l-affarijiet jistgħu jifrduna mill-imħabba ta' Kristu bħalmu miktub maħabba fik aħna l-jum kollu maqtulin. Dak li ġara fl-antik, qed jikkwota minn Salm 44, maħabba fik aħna maqtulin il-jum kollu, aħna miżmumin bħala naċ għal-qatla, għadu jiġri sal-lum, qed jgħid. Din għal-linja ma taqtax, linja li tibqa' għaddejja. Iżda f'dan il-ħwejjeġ kollha aħna aktar minn rebbieħa permezz dak li ħabna, aktar minn rebbieħa. Avolja il-nies tal-Alla jinqatlu u huma maltrattati, huma kkalpestati, huma majra, Alla jiddikjarana aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U allura l-aħwa ejjew nistatiljawha fi qlubna dil-ħaġa. Sikwit Alla jidher li ma jintervenix. Vera jew le? U dik hija l-modija tiegħu, il-modija ta' erf li ma bħalu. Ma stawx nifmu aħna kieku nażlu il-modija il-faċli. Ġrali xi ħaġa, nitolbu lil Alla u l-mulej jagħtini tweġiba diretta, immedjata, il-problema tissolva bħan-nida. Vera? Però Alla ħafna drabi jidher illi ma jintervenix. L-istess Salm illi Pawlu ikkwota minnu Salm 44 ikompli biex jgħid eżattament wara għaliex intrieqed osit tiegħi. U hekk kultant jew sikwit jidher Alla. Għaliex intrieqed osit tiegħi. La tarminix għal dejjem, għaliex qiegħed taħbi wiċċek u tinsa n-niket u t-takkis tagħna għax ruħna mixħuta fit-trapp. Ġisimna mixħut mal-art. Biex tenna u fġieħ tjieba tiegħek eħlisna. Din hija talba tagħna li spontanjament toħroġ minn qalbna. Frattant Alla sikwit jidher rieqed, distakkat, imbiet. Stefnu wara li jagħti dik it-testimonjanza qalbina u bla biża. Tant jinfurja lill-edewa tiegħu li joħorġu il-barra jibdew iħaġġruh. Alla ma ħelsux. Wallu Stefnu mhuwiex eroj tal-fidi. Aspiċċa dik il-mewta imkasbru vera. Dan il-ħsieb l-aħwa
minħabba l-influenza negattiva tal-Pentekostalizmu illi ipenġilna xenarju illi la darba Alla huwa favur tagħna, allura Alla jiskansalna kull problema. Alla ma jridniex li nitlu fisqaqin. Alla ma jridniex darna mal-ħajt. Dak huwa tagħlim ħażin. Ir-realtà hi bħalma tajt Salm 77 vers 7 se tarmina għal dejjem ja sidna. Mhux se tibqa' turina imħabtek, it-tieba tiegħu intemmet għal dejjem, il-weda tiegħu sfat fix-xejn għal dejjem, nesa Alla jkun ħanin, jew fil-għadab tiegħu għala l-ħnina tiegħu. Talba ta' wieħed imħawwad, konfus fih innifsu. Li qed jippretendi li Alla jintervini, frattant Alla jibqa' imbiet minna, apparentament imbiet minna. Rridu nirrealizzaw l-aħwa li Alla huwa Alla sofran. X'qegħdin ngħidu li Alla huwa Alla sofran? Alla huwa sultan li jagħmel kif joġbu b'dak li huwa tiegħu, bl-anġli, bil-bnedmin, bil-ħolqien tiegħu. U għal-possessur ta' kollox. Int tiegħu, jien tiegħu. U Alla jagħmel bina li jrid u li joġbu. U rridu ntuh dan id-dritt għax huwa tiegħu. U Alla jinsisti illi huwa s-sofran. U allura fejn joġbu għal finijiet għarfa u twajba tiegħu illi aħna ma nifhmuhomx, u rridu nammettu li ma nifhmuhomx, meta jippreferi, meta joġbu illi ma jindaħalx u jħallina ngħaddu mill-prova. Hemmhekk Alla jassigurana li aħna eroj tal-fid. Tiftakruhom il-ħbieb ta' Daniel, Sidrak, Misak u Abednego, il-maħabba li ma kienux lesti jinżlu għal-kubtejhom quddiem din l-istatwa ta' disa solari, statwa ta' deb, idolu, goff. Tajjeb, ma kienx lesti ġew ovvjament irrappurtati gżawhom u ġabuhom quddiem Nebukadnesar għalulu u Nebukadnesar m'hemmx għalfejn wieġbuk għal dan. M'hemmx għalfejn qogħdu ngħidulek għalfejn ma nżilniex qudiemha din l-istatwa. Jekk ikun hekk Alla tagħna li aħna naqduh kapaċi jeħlisna mill-forn tan-nar ħeġġeġ. Kapaċi. Alla huwa omnipotenti. U jeħlisna minn idejk, o sultan. Il-konfidenza tagħhom kienet illi Alla jivvindikhom, illi Alla joħroġhom bl-inuri f'din il-prova. Imma jkomplu jgħidu imma mqar jekk ma jeħlisniex. U din hija l-lezzjoni tal-lum. Imqar jekk ma jeħlisniex, kun nafu sultan li aħna lill-Allat tiegħek ma naqduhomx u lanqas inqimu l-istatwa tad-deb li inti waqqaft. Din il-pożizzjoni tagħna llum. Alla rridna nkunu leali lejh, nimxu b'fedeltà miegħu, inżommu sħiħ mal-Evanġelu tiegħu, inżommu l-istandard tiegħu f'dinja li hija opposta għalih, u allura ħajkonna nħallsu prezz. Ħajkonna sofru minħabba fek. Dawn it-tlet teħbieb Alla ħelishom b'mod mill-aktar mirakoluż. Ġesu innifsu der miex magħhom fil-forn tan-nar u meta ħarġu aqqas ix-xagħar tagħhom ma kellu sinjal tan-nar u aqqas il-bieshom ma kienu jixtammu li kienu fin-nar. Però kemm iżjed kien hemm nies illi kellhom iħallsu l-prezz ġvera. Meta Alla ma jindaħalx, u din ħana fil-virgoletti, meta Alla ma jindaħalx, Alla huwa konċernat, iżda jgħidilna li fl-afflizzjonijiet tagħna kollha kien imnikket. Alla huwa mnikket meta uliedu jsofru fid-dinja. Allura meta Alla ma jindaħalx fil-kriżi tagħna ma jfissirx li m'għandniex fidi. Aktarx ifisser li Alla qed jagħtina opportunità biex aħna nuru il-ġenwinità tal-fidi tagħna. Il-ġenwinità illi hija fidi li lesta tkompli tiddependi fuq Alla, tkompli tissaħħaħ. Pawlu jgħidilna fil-Korintin illi
ebda tiġrib ma jiġi fuqkom. Li f'dak li huwa komuni għal kulħadd. U Alla ma jġarrabkomx aktar milli tifilħu. Imma ma t-tiġrib ukoll jiftħilkom bieb ħalli tkunu tistgħu teħilsu. Allura iva, l-għajnejn tagħna jridu ikunu iffissati fuq Alla. F'Alla huwa t-tama tagħna. Illi jekk jogħġbu jeħlisna, ħajħlisna. Jekk jogħġbu li għaddejna mill-forn tan-nar. Hekk ikun. Hekk ikun. Pietru kien jaf x'inhi sofferenza. Infatti kitab l-ewwel ittra tiegħu. Biex lill-insar dak iż-żmien li kienu qegħdin isofru, kienu persegwitati. Kienu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Jibda biex jgħidilhom b'dan intom tifirħu ħafna l-fatt li aħna qegħdin nistennew salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt fil-miġġa ta' Ġesu Kristu. B'dan intom tifirħu ħafna għalkemm għal ftit żmien jekk jeħtieġ bħalissa tiddejqu b'ħafna provi. Tħossukom fil-morsa, tħossukom qegħdin tiġu darkom għal-ħajt. Sabiex il-prova tal-fidi tagħkom, dan huwa l-għan tal-Alla, hawn huwa l-intenzjoni tal-Alla. Sabiex il-prova tal-fidi tagħkom billi aktar prezzjuża mid-deb li jintemm għalkemm huwa provat bin-nar, tinstab li ħaqqa tifħir u ġieħu glorja fit-tera ta' Ġesu Kristu. Għaliex ikun ħaqqa tifħir għaliex ikun fidi ġenwina. Through thick and thin ngħaddu mill-modija ta' fedeltà lejn Alla. Il-Ġesu għalfejn uħobbu, għawek jgħid intom tħobbuh għal-kemm ma rajtux, għalfejn uħobbu il-Ġesu? Għalfejn? Il-għaliex għamilna ħajjitna faċli. Il-għaliex jagħtini dar komda, karozza, il-ġid tad-dinja, għalfejn uħobbu il-Ġesu? Il-Ġesu uħobbu għax huwa s-sit ta' kollox. Huwa Alla l-imbierek, illi der fostna. U għalhekk l-awtur tagħna issa jikkonċentra fuq ġrajiet ta' biki, ta' dulur, ta' sofferenza, ta' tbatija, tan-nies tal-Alla matul iż-żminijiet. Għawek jgħidilna imma oħrajn kienu torturati billi ma ċċettawx il-ħelsien sabiex jiksbu għawmien aħjar. Għawra l-poplu tal-Alla li għandu tama ta' għawmien aħjar. Ġesu jgħidilna tibżawx minn dawk li jistgħu joqtu l-ġisem imma mbagħad ma jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Aktarx ibżgħu minn dak li għandu l-awtorità li jaqret kemm il-ġisem kif ukoll ir-ruħ fl-infern. Iva ngħidilkom ibżgħu minnu, ibżgħu minn Alla li bierek. U allura din hija esperjenza komuni ħafna. Komuni ħafna. Hawnhekk forsi għaddejjin tajjeb. Però kemm hawn pajjiżi sallum il-ġurnata meta li tkun Kristjan trid tħallas prezz qares. F'pajjiżi komunisti, f'pajjiżi Iżlamiċi, titħallas prezz. B'raġun Ġesu jgħidilna qoddu n-nefqa. Qabel ma tiddeċidu li timxu warajja qoddu n-nefqa intomx kapaċi illi tkampaw sal-aħħar. Għaliex iva l-assalti tad-dinja kapaċi jkunu mentali, kapaċi jkunu fiżiċi, għawek jgħidilna dawn għaddew minn esperjenza ta' tajjir u swat. Tajjir u swat. Swat forse qatt ma laqqatna, mhux vera. Però tajjir iva. Tajjiri u dak it-tajjir weġġa. Dak it-tajjir huwa bħal xafra li taqta' fil-laħam il-ħaj, vera? Inħossuh it-tajjir. Inħossuh it-tajjir. Għaliex maħniex mal-massa tan-nies. Però il-fidili, in-nies tal-disċipli ta' Ġesu Kristu jevalwaw l-omor preżenti tagħhom u jantiċipaw iż-żmien li ġej. Aħna nemmnu illi il-ħajja tagħna ma tispiċċax mal-qabar. Imma qegħdin nantiċipaw żmien aħjar. F'Mattew 10 nisimgħu minn fom Sidna Ġesu nnifsu fejn jgħid illi tassew ngħidilkom m'hemm ebda bniedem li tara id-dar jew il-ħutu subien jew ħutu bniet jew il-missieru l-omm u l-martu u li jiedu artijiet minħabba fija u minħabba l-Evanġelju illi ma jieħux mid-darba iżjed issa f'dan iż-żmien. Jew qiegħda fenomenali
Illi Alla kapaċi juħassib bħal juħassib għasfur tal-bejt li ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom fis-smawiet. Kemm aktar jillebes lilkom, kemm aktar jipprovdilkom x'tiklu lilkom, mhux vera. Wara jieħu mid-dar biżjed f'dan iż-żmien djar u aħwas u bienu bniet u ommijiet u wlied, artijiet. Però isimgħu issa bil-persekuzzjonijiet. Ġesu qed jgħid illi matul is-sekli dawk li ħimxu warajh ta' bil-ħaqqa Alla juħsibhom, però se jġarbu wkoll il-persekuzzjoni. L-dwana Ġesu jgħid imberkin intom meta n-nies jippersegwitawkom jarmu isimkom bħala ħażin maħabba fija, maħabba ġustizzja. Ifirru tennew. Għaliex? Għax ħlaskom u kbir fis-smawiet għal darbora qed jidderiġi it-tama tagħna il-fuq fis-smawiet. U allura iva nirċievu minn però bil-persekuzzjonijiet u fil-ħajja li ġejja jew fid-dinja li ġejja il-ħajja ta' dejjem. U daku propjament li iżomna mexxin il-qudiem. Għaliex għax qegħdin nistennew ħelsien u qawmien aħjar. Ħelsien u qawmien aħjar. Għamek għandna fil-librerija għandna sezzjoni ta' biografiji u autobiografiji tan-nies tal-Alla missjonari, predikaturi, minn kollox. U aqra wieħed dwar min trid wara jekk sofriex minħabba Kristu. Il-badge tal-ġenwinità tal-fidi tagħna hija illi aħna lesti illi nsofru. Għaliex għax nemmnu li hemm ħelsien u qawmien aħjar. Il-Kristjan ma jarax sa xiber imnieħru. Jekk jiena rrid il-kumdità u li kollox jiġini żombor issa, jekk qed jiġrili bħal dak ir-raġel Sinjur Dives li kien jiffestiġja u jixxala kuljum vera u Lazzru mar-radi qiegħed mal-xadba tal-palazz tiegħu u kien jipprova jiddobba xi loqma li kienet taqa' mill-mejda ta' Dallani. Però nafu illi wara l-mewt is-Sinjur kien qed isofri fl-infern. Mentri Lazzru kien milquh fih dan Abraham. Iva ħafna drabi, anzi, hija l-regola ġenerali għalina l-koll illi xi darba oħra xi ftit jew wisq se nbagħtu minħabba Kristu. Se nbagħtu minħabba Kristu. Dan huwa l-misteru tal-Alla. Alla li jħobbna, Alla li juri tant kumpassjoni u tant huwa twajjeb magħna ħallina ngħaddu minn triq illi fija ħafna sofferenzi. L-erwieħ illi Ġwanni ra taħt l-artal fl-Apokalissi 6. Kienu di jgħidu lill-Alla, jappellawlu lill-Alla u jgħidulu Omu lej qaddisu veru, ma tagħmilx ġudizzju u titħallas ta' demna minn dawk li jagħmlu fuq l-art kienu nies tal-Alla illi soffrew il-mewt f'din id-dinja minħabba l-fedeltà tagħhom. U li kull wieħed minnhom ingħataw il-biesi bojot u għalulhom biex jistrieħu ftit ta' żmien ieħor. Sakemm il-għad tagħhom ikun sħiħ ma' sħabhom għaddejja u maħuthom li se jinqatlu bħalhom. It-tweġiba li ingħataw ma kienitx iva, Alla se jivvindikakom immedjatament. Le, x'kienet? Stennew għax għatem ħafna minn ħudkom illi għat jinqatlu bħalkom. Dan huwa misteru tal-Alla. Misteru tal-Alla. Mhux vera. Għalhekk mhux tabxejn naqraw vers 37 illi n-nies tal-Alla anke mill-antik kienu mħaġġrin, isserrati biċtejn, skont it-tradizzjoni ludija Iżajja sofra dan it-tmiem kattiv fi żmien Manassi, il-sultan idolatrus. Iżajja kien mġiel jadura l-lat folot u marriċ. Fil-ktib tiegħu stess iwaqqat ċajt dawn l-lat folot, li jgħid dal-bniedem jaqta' zok ta' siġra u jonqox idolu u jinżel quddiem, ma l-bqija tal-injam poġġih fil-fuklar u jsajjar bih. Bluwa
imbiċallaġni. Ovvjament, Eżajja ma rridx jaqdi il-dawn l-allat folots. Issa rrawh minn nofs. X'makabrità! X'kattiverija! X'kattiverija! Inqatlu bis-sejf. Nies li kienu jduru fil-ġlud tan-naċ u fil-ġlud tan-mos, ġifi ma kellhom xejn, kienu indiġenti. Bil-Malti ngħidu ma kellhomx għaxja ta' lejla. Vera? Araw l-istorja tal-Knisja, taraw. In-nies fidili tal-Alla minħabba il-persekuzzjoni satanika tal-Knisja Kattolika Ruman hekk imsejħa. Kemm ikkalpestatu qatlet eluf kontra eluf ta' Kristjani matul iż-żminijiet. Kienu indiġenti, oppressati, maltrattati. Hija storja kontinwa ta' sofferenzi għal glorja tagħna. Ġesu, il-Pietru oġbu jurih x'kellu jkun it-tmiem tiegħu. Kellu għallu li meta tixjieħ seħduk fejn inti ma tixtieqx tmur u bekk wera bliema mewt kellu jigglorifika lill-Alla. Hawn hija r-rebħa tal-fidi. Illi anke f'wiċċ il-mewt. Kapaċi il-mewt ngħajbuha, kapaċi ngħajruha u ngħidula hija mewt. Fejn hija r-rebħa tiegħek? Ja qabar, fejn hu l-vittorja tiegħek? Vera? Il-qabar u l-mewt inelbu bis-salib u l-qawmien glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Allura kapaċi iva li ngħaddu minn sofferenzi. Il-ġrajja ta' tortura baqgħet għaddejja fi żmien l-Imperu Ruman l-ewwel 300 sena. 10 persekuzzjonijiet uffiċjali u imperjali kontra nies bħalna. Imbagħad il-Knisja daħlet fi żminijiet mudlama. Il-persekuzzjoni baqgħet fil-Medjuevi b'mod speċjali. Fi żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana u Spanjola. M'għandniex rekord, ir-records kollha ġew meqruda. Però nafu kemm il-Knisja kienet il-Knisja tal-Vatikan. Kienet tant bħal il-lupu feroċi li lest jaħtaf il-ħrief u n-naġġ tal-merħla ta' Kristu. Dawn tellif allura assolutament le. Fi żmien il-komuniżmu kemm batew il-insara fir-Russja, fiċ-Ċina, għadu sallum. Vera? U sallum stess. Naqraw x'qed jiġri f'pajjiżi ħafna minnhom foqra ma tantx issemgħu fl-aħbarijiet Niġerja u Bangladesh u ta' Kristjani li qegħdin isofru l-mewt minħabba l-fidi tagħhom. L-awtur jgħidilna li dawn in-nies id-dinja ma kienx denja tagħhom. Għalkemm kienu anonimi għad-dinja, ħadd ma kien jaf bihom, huma magħrufa għal Alla. Dan huwa l-punt li rridu niftakru. Aħna magħrufin għal Alla. L-istima tal-Alla dwarna illi rrikorrejna Ġesu Kristu sabiex insibu l-fidwa tagħna fih. L-istima tal-Alla lejna hija radikalment differenti minn tad-dinja ta' madwarna. Id-dinja ta' madwarna tgħidilna tgħajjarna minn kull tip ta' affarijiet. Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin 4:13. Sirna qisna l-knies tad-dinja. X'tagħmel meta tiknes l-art? Tarmih. Li tkun titeħles minnu. Sirna qisna l-knies tad-dinja u l-iskart ta' kollox sissa. Tippruvax tinħabb mad-dinja, tippruvax issib il-proset minn għandha d-dinja tobodna. 2 Korintin 6:9 Pawli jgħid ukoll aħna nimxu bħal nies mhux magħrufin u madankollu magħrufin tajjeb, mhux magħrufin għad-dinja. Imma magħrufin tajjeb għal Alla. Alla jafna, ismijietna huma miktuba fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf u Alla ċertament fl-ħarjum jivvindikana għax inkunu fuq il-leminija ta' Kristu. U Kristu jarafna u jgħidilna offja li għaddejta b'fidej idħol, int kont fidil 50 twejjeġ idħol fil-ferħ ta' sidek. Għalhekk il-Bibja tgħallem bħala xi ħaġa fundamentali
illi il-werrieta tal-Alla dawk ma werrieta ma' Kristu ibatu miegħu. Ibatu miegħu. La darba Kristu ma kienx milquh fid-dinja, ma kienx milquh. Vera? Kien irriġettat minn kmieni. Min kien għadu tarbija meta provaw joqtluħux vera. Kallu jgħix rifuġjat fl-Eġittu. La darba Kristu bata. Is-segwaċi tiegħu iridu jbatu bħalu. Dwar dawn in-nies tal-antik l-awtur jgħidilna li dawn kollha u semma lista twila. Dawn kollha irrikmandati għal fidi tagħhom, sew jekk il-fidi tagħhom kienet evidentament vittorjuża, jew forsi soffriet telfa, dawn kienu rikmandati għal fidi tagħhom. U frattant ma kwistawx il-weda. Il-weda illi Alla minn żerniq l-umanità wiegħed illi kellu jibgħat Salvatur. Ma rawx il-Ġesu Kristu. Għaliex Alla kien ipprovda xi ħaġa ħjar għalina sabiex mingħajrna ma jkunux ipperfezzjonati. Għalhekk Ġesu qal lit-tixxiepli tiegħu li kienu jafuh u jmissuh u jarawh u jisimgħuh għalhom kemm intom imberkin intom. Għax ħafna profeti u ħafna nies ġusti fl-antik pruvaw xtaqu jaraw dak li taraw intom u ma rawx. Se Alla hawnhekk qed jgħidilna li Alla għandu poplu wieħed mill-umanità kollha, mill-bidu sa tmiem dal-poplu dawk illi jgħixu qabel it-twelid tal-Messija kienu qed iħarsu l-quddiem u jantiċipaw it-twettiq tal-weda, l-weda tas-salvazzjoni. Il-ħaruf tal-Alla li kellu jneħħi d-dnub tad-dinja. U aħna illi insertajna twelidna wara li der Ġesu Kristu inħarsu lura lejn il-weda imweta. Hekk Alla għandu poplu wieħed. Poplu fidwa sħiħa, għal poplu sħiħ, poplu wieħed, ipperfezzjonat fl-imkien. Perfezzjonati fl-imkien. Allura l-fidili ifa. Il-fidili kapaċi jkunu mqaċta u redikolati u mwarba u maqtula. U nammiraw dawn in-nies, vera? Nammiraw Abel, Noe, Mose li għamil l-għażliet flok ma baqa l-prinċep fil-palazz, għażel li sofri mal-poplu tal-Alla. Dawn nies nammiraw. Jispirawna. Però l-fiduċja tagħna mhix fihom. Il-fiduċja tagħna hija biss f'Ġesu Kristu. Huma ħarsu quddiem lejn Kristu. Mose jgħidilna illi hu għażel illi jkun immaltrattat minħabba Kristu. Il-fiduċja tagħna hija fuq wieħed Ġesu li huwa rappreżentant u l-garanti tagħna il-koll. Lut 12 ikompli biex jgħid imbagħad għalhekk mela aħna billi qegħdin naraw kif aħna mdawrin bi sħaba hekk kbira ta' xogħol. Se tawwala ħafna l-lista. Allora jidilna mela ħanwarbu kull tabija u kull dnub li tant ma lajf ixkilna u ħaniġru bis-sabar il-ġirja tal-fidi li hemm qudiemna. U aħna niġru għad il-ġirja. Fuq mi ħanikkonċentraw billi nħarsu lejn Ġesu. L-għajnejn tagħna ma jistgħux jibqgħu fissat fuq Mose u fuq Abram u fuq Noe u fuq Abel. Jidu ħarsu lejn Ġesu għaliex għax huwa l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna. Il-fidi tagħna tibda fih, tkompli fih, tiġi perfezzjonata fih. U l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna. Il-fidi tajilna hu, ara ma taħsibx li inti temmen fi Kristu u qed tafda fih għal maħfra tad-nubiet u l-ħajja ta' dejjem. Għax kellek il-ħina. Il-fidi tajilna hu. U fetħilna għajnejna. Meta Pitrus tqarru lil Ġesu għallu int il-Messija bin Alla l-ħaj, Ġesu għamelilu ċara għallu mhux il-laħam u d-dem għarfek dan, mhux l-intelligenza tiegħek waslitek għal konklużjoni, imma missieri li hu fis-smawiet. Il-fidi, imqar il-fidi, hija lotja tal-Alla għalina biex bija jiġri x'jiġri, sabiħ jew ikraħ, nibqgħu nonoraw
lill-Alla bija għax nafu li permezz tal-fidi wassalna fit-destinazzjoni tagħna, fid-dar tal-missier. William Tyndale smajtu bih it-traduttur tal-Bibja, wieħed mill-eroj tal-fidi dan. Wieħed mill-eroj tal-fidi. 500 senilu illi tant kienu ħobb il-kelma tal-Alla. Lil wieħed kierku kattoliku illi kien qed jopponih għallu ħanajdlek. Għallu ma jgħaddix ħafna żmien, għallu qabel tifel illi isuq il-moħriet fil-għalqa ikun jaf il-Bibja ħafna aktar minnek. U hekk ġara. Għaliex Tyndale kellu jaħrab minn pajjiżu għax kien ikkaċċjat, ridu joqtluh, u minn għalija l-Belġju hemmhekk ittraduċa l-Bibja. Stampa u daħħala b'kuntrabandu ma' xkejjer tal-qamħ lura fl-Ingilterra. U l-Ingilterra bil-mod il-mod tintrebaħ għall-Evanġelju. Meta qabduh kien tradut minn ħbiebu stess. Spiċċa mgħallaq u maħruq. Tant il-Knisja Kattolika tħobb l-Iskrittura. U sal-lum għadha ma nidmitx minn dawn l-atti oxxeni tagħha. William Tyndale huwa eroj tal-fidi qal la darba ninsabu fuq naħa Alla, isma' tajjeb. La darba ninsabu fuq naħa Alla, ma jimportaniex minnu fuq naħa l-oħra. Avol jistgħu jkunu isqfijiet, kardinali, papiet, jew tista' semmi min trid. Però kellu jħallas prezz. Kellu jħallas prezz. Din il-mixja, din il-fiduċja tagħna fi Kristu hija reali għaliex Alla jagħtina l-grazzja tiegħu, jistabilina, iqawwina, jiffortifikana. Sabiex qudiemna nżommu l-Ġesu bħala l-mudell tagħna. Ġesu fl-arsija ta' ħajtu. Meta kien imdender ma' salib. U kulħadd qed jirridikolah u jivvilifikah. Biż-żewġ ħallelin mad-qassisin, l-iskribi, il-Farizej. Kulħadd qiegħed jiddieħaq bih u qalulu inżel mis-salib ħanaraw kun hemmnu fik. Mark 15:32. Inżel mis-salib ħalli nemmnuk. Alla ma semawx lil Ġesu ħalli jmut. Però vindikah fi żmien propizju. U wara 3 ijiem Alla qajmu glorjuż mill-qabar. Ġesu der impostur dak il-vera der impostur. Qed jikklejmja li huwa l-Messija. Qed jikklejmja li huwa l-liben tal-Alla. Meta semaħħa il-qasas il-kbir ċarrat il-biesu. Għax qal da qed jidaj. Għajdu li intom x'ħaqqu l-mewt qalu. Qed jikklejmja ugwaljanza mal-Alla. U allura der impostur il-fatt li miet mewta ta' għajb. Mewta ta' għajb. Bħal f'Malta meta kienu joqtuhom bil-forka, mewta ta' għajb. Ta' mistħija. Der impostur frattant Alla vindikah. Iva. U llum huwa molli fuq l-eminija ta' Alla l-missier. Aħna minna f'dan il-Messija u rridu nsegwuh jiġri x'jiġri. U meta nagħmlu hekk, eventwalment qatt jasal dak li jum meta aħna npoġġu fuq it-tron tiegħu. Ġesu li kien ikkalpestat u mormi il-ħaġra li rmew il-bennejja xiġrala di saret ras il-għareb. Ras il-kantuniera, l-ġebla prinċipali fil-binja kollha. Ġesu jwiegħed il-dawk li huma fidili leh li qatt ipoġġu huma wkoll fuq it-tron tiegħu bħalma jimpoġġejt fuq it-tron ta' missieri. 2 Timotju 2:12 jgħidilna jekk imbagħtu miegħu insaltu wkoll miegħu. Prinċipju fundamentali narġa' ngħid. Irrid ninsisti minħabba l-fatt li għandna tant influenza pentekostali li tajt il-kontra. Illi tajt li Alla jrid jibatilek lixxa, jrid jibatilek komda, jrid jagħtik rikkezzi, ejjew nal-leba li ġej ħanibdew jekk Alla jrid studju fuq dal-Vanġelu fals, Vanġelu pervers, li huwa tant popolari anke f'pajjiżna. Le l-Bibja tajt il-kontra.
jekk aħna mbagħtu ma' Kristu, insaltnu wkoll miegħu. L-apostli wissew ħafna kontra il-fatt li kellna niġu kritikati u majra u imbagħtu ma' Kristu. Però tafu x'wissew aktar? Wis aktar l-apostli? Fuq xiex fetħuna għajnejna l-żjed? Dwar dawk li jippruvaw jitqubina, li jippruvaw ibellawlna xi ħaġa li mhix vera. Nippreferi nkun imsawwat u maqtul milli nemmen ereżija dannabbli. Ereżija li teqret ir-ruħi. Matthew Henry, il-famuż kummentatur fuq il-Bibja, jgħid is-sedutturi huma edewwa tal-Knisja wis aktar perikolużi mill-persekuturi. Is-sedutturi ma dawk in-nies li jippużaw ta' Kristjani u jiġi tpappura fuq spaltek u jgħidlu kemm inti wieħed minna ta'. Imma wejja aħna l-koll, u dan jkun wieħed li ma jemmix fl-infern, ma jemmix fit-Trinità, jemmen li ħajsalva bl-opri tajba. Ħadd u jgħidlek aħna dawk huma s-sedutturi, qed jippruvaw jiġbduk, ibeduk mill-Evanġelu tal-Grazzja tal-Alla. Matthew Henry jgħid dawn is-sedutturi ma edewa tal-Knisja wis aktar perikolużi mill-persekuturi, għax persekutur jiġi jinnokkjalek wiċċek u jifqalek sninek ġewwa, tgħid awrajt soffrejt telfa. Imma kemm huwa għar li jiġi xi ħadd tifesfislek f'widnejk u jipprova jbellalek ereżija dannabbli. Kemm hija aktar perikoluża. L-għawa rridu allura nifhmu illi l-fidi, il-fatt li jiena ħankun maddas fil-kelma tal-Alla. Irrid nitrawem fil-verità tal-Alla. Irrid insir nafu lill-Alla biex nafdaħ. Jiġri x'jiġri. Di mhix lussu għal ftit Kristjani, mhix lussu għal pastor biss, jew għall-għalliem ta' Sunday School. Imma hija neċessità għalina l-koll. Għal kull Kristjan li tkun imseddaq stabbilit fil-fidi tiegħu, fil-fiduċja tiegħu biex bekk nibqgħu bħalma bdejna nibqgħu mexjin sakemm naslu fis-saltna eterna li Alla wiegħed il dawk li jħobbuh.